Tul il-presidenza tiegħu kienet priorità ewlenija għall President George Abela li jiltaqa' mat-tfal ta' kull età. Dan seta' jagħmlu billi jżur kull skola u ċentru madwar Malta u Għawdex. It-tlieta filgħodu l-President għamel żjara liċ-ċentru ta' kura u żvilupp tat-tfal il-Kid Start. Hawnhekk spikka l-ambjent mimli kuluri u fuq kollox il-ferħ u l-entużjażmu ta' tfal li bid-bissima tagħhom jagħtu l-ħajja lil dan il-post. Sajna nosservaw ukoll l-umiltà tal-President innifsu li bl-aktar mod naturali seta' jinżel għal-livell ta' dawn iċkejknin. Id-diretturi taċ-ċentru spjegaw kif dan iċ-ċentru jilqa' fih dawn it-tfal mill-età ta' ftit xhur sa dik ta' 5 snin. Permezz tal-edukaturi professjonali u dedikati l-istess ċentru joffri servizzi ta' edukazzjoni bikrija kif ukoll l-iżvilupp tal-karattru. It-tagħlim jieħu diversi forom fosthom permezz tal-arti, id-drama u l-mużika. Wara li ltaqa' kemm mal-istaff kif ukoll mat-tfal taċ-ċentru, il-President stidinhom biex iżuru l-Palazz Presidenzjali kif ukoll il-Kitchen Garden.